Finali tal-kampjonat Premier FMA tal-futsal bej San Juan u Hibernians sfata abbandonata 33 sekonda mit-tmim wara ġiliet kbir li nqala fil-pitch. Fl-ewwel lek San Juan kienu rebħu lil Hibernians 4-3 meta dakinhar ma kienx lab il-Brażiljan Celino Alves u Black Ricket ta' 9-9 l-finalista kieku kellu jkun deċiż bluti tal-penalties li iżda qatt ma nataw minħabba li l-logħba ġiet abbandonata. L-inċident inqala wara l-referi wara t-tieni karta safra lill-plejer Dylan Moussou wara li xxutja l-ballum mal-ħajta wara l-asta wara l-gol tat-tim tiegħu eventwalment tkeċċa. Il-logħba bejn San Juan u Hibernians volġiet f'waħda mill-iktar akkanita fejn tlabet quddiem attendenza sabiħa. Lejn tmiem il-partita San Juan kellhom il-coach tagħhom Clayton Felice mkeċċi minn fuq il-bank u anke lill-plejer Sean Vella li ma tkeċċiet saru qabel l-inċidenti fl-aħħar sekondi tal-logħba. Fl-isfun ta' dawn l-inċidentu minħabba li l-logħba ġiet abbandunata l-kumitat interim tal-iżgurtif tal-FMA ħabbar permezz ta' ċirkolari li l-ewwel logħbiet tal-finali fuq ħames logħbiet li kienu skedati għat-tlieta u l-ġimgħa ġew posposti sakemm tinqata' d-deċiżjoni mill-bord tad-dixxiplina tal-MFA kollox jindika li l-akkużi se jkunu kontra San Juan u għalhekk il-bord se jimxi fuq it-teżi li qed irrebħa lil Hibernians u allura fil-finali għal sena oħra se jkollna lil Balzan u Hibernians. Balzan minħa tagħhom rebħu b'aggregate ta' 8-5 lil St Andrews Luxol fis-semifinali l-oħra. Intant reġistrat żvilupp fuq riżenja tal-eżekuttiv tal-FMA kif saret laqgħa bejn il-klabs tal-futsal is-sebt filgħodu fejn ġiet diskussa s-sitwazzjoni preżenti wara riżenja hemm blok tal-kumitat eżekuttiv. Ġie maqbul li l-klabs għandhom jiltaqgħu mal-uffiċjali tal-eżekuttiv li malqa hija skedata li ssir nhar it-tlieta li ġej.